F'dawn l-aħħar sentejn kien hemm iktar minn 11,600 mara li daħlu fid-dinja tax-xogħol. Dan ħareġ mit-tweġiba tal-Ministru għax-xogħol Everist Bartolo għall-mistoqsija parlamentari ta' Carmelo Mifsud Bonnici fl-ewwel plenarja wara l-vaganzi tas-sajf. Min Jannar sa Settembru ta' din is-sena kienu 4,371 mara li sabu xogħol għall-ewwel darba. Dawn jingħaqdu ma' 7,235 mara li għażlu li jidħlu fid-dinja tax-xogħol fis-sena 2014. Minn dawn kważi 6,000 kienu impjiegi full-time u iktar minn 5,600 kienu part-time. Iżda kien hemm żieda konsiderevoli wkoll fl-ammont ta' nisa li għażlu li jerġgħu jidħlu fid-dinja tax-xogħol wara perjodu li fih waqfu jaħdmu. Sax-xahar li għadda fl-2015 dawn ammontaw għal 2,482 u saħansitra tul l-2014 reġgħu daħlu jaħdmu il fuq minn 4,200 mara. Dawn il-figuri indikaw li l-inizjattivi li daħħal il-Gvern tul dawn l-aħħar sentejn ħallew il-frott tagħhom. Family friendly measures bħal childcare centers b'xejn, il-Breakfast Club u Club 3-16 kienu fost il-fatturi li ffaċilitaw din iż-żieda tiktar minn 6% tan-nisa li daħlu fis-suq tax-xogħol. Dan flimkien ma' miżuri ġodda brabta mal-lif tal-maternità.